Il-Malta Gay Rights Movement huwa wieħed mill-organizzazzjonijiet mhux governattivi li se jgawdi minn binja li se tintuża biex tagħti kenn lil persuni omosessuali li ma jkunux aċċettati mill-familji tagħhom wara li jitkellmu fuq l-orjentazzjoni sesswali tagħhom. Dan kollu se jkun possibbli permezz ta' skema maħruġa mill-Ministeru għall-Akkomodazzjoni Soċjali li ħarġet applikazzjonijiet lil diversi organizzazzjonijiet mhux governattivi sabiex jagħmlu użu minn binjiet rinnovati. Organizzatur fih dan l-MGRM qasam ma' One News li fereħ li ħass meta din l-għaqda ingħatat din l-opportunità. Dan il-housing huwa fil-qasam tal-persuni LGBT huwa l-ewwel wieħed f'Malta. Jiġifieri qatt ma kien hawn qabel illi jkun hemm post speċifiku ta' NGO illi tkun qed tilqa' in-nies illi għandhom problemi ta' housing. Barra minn Malta quite normali ġifieri f'pajjiżi bħall-Ingilterra, l-Olanda, ssibu ħafna daw ġifieri li huwa tajjeb ukoll għax nistgħu nitgħallmu minnhom. Il-ftuħ ta' din il-binja se jaħbad mal-anniversarju ta' 20 sena li ilu mwaqqaf l-MGRM. Alex Caruana spjega li l-bidliet fil-qasam ta' drittijiet ta' persuni LGBTIQ f'dawn l-aħħar snin kienu qabżiet kbar il-qudiem. Min 20 sena ilu is-sitwazzjoni nbidlet ħafna. Jiġifieri għalkemm kien hemm snin twal fejn bħala persuni LGBT qaskelna drittijiet ta' xejn, ġifieri sa f'sitta snin ilu tista' tkun mkeċċi mix-xogħol għax inti gay. Imma l-lum il-ġurnata mill-liġijiet illi iħarsu illi persuni LGBT ma jitkeċċewx minn fuq il-post tax-xogħol, jiġifieri llum l-affarijiet li narawhom ovvja, mhux ħadkeċċel xi ħadd għax huwa gay, imma snin ilu ma kienx daqshekk ovvja. Sostna li hu stess sab għajnuna bil-bidla tal-liġijiet f'dan il-qasam. Fl-aħħar 20 sena ovvjament il-liġijiet illi daħlu bidlu l-ħajjiet ta' ħafna nies. Jiġifieri l-ewwel wieħed jien bħala persuna trans illi ma jkollix għalfejn ħallas l-eluf biex inbiddel ismi u biex nieħu l-hormones, eċċetera, dak huwa għajnuna kbira. Caruana temm appella l kull min għandu xi tip ta' għajnuna sabiex ma jibżax jitkellem u qal li l-bibien ta' din l-organizzazzjoni dejjem se jibqgħu miftuħa.